ġdid trid tkun li joffri faċilità korrettiva liż-żgħażagħ biex iż-żgħażagħ ikollhom l-aħjar appoġġ possibbli u mhux ambjent ta' ħabs mingħajr programmi u pjanijiet ta' kura. Dan saħqitu l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjeta Socjali Marielouise Coleiro Preca l-ġimgħa filgħodu waqt żjara li għamlet fil-YOURS is-sezzjoni taz-zghazagh fil-ħabs. Il-Ministru Coleiro Preca tenniet kif dan iċ-ċentru żgħażagħ għandhom nuqqas ta' attività. Għattaw il-ġurnata tagħhom jaraw it-television jew inkella fuq PlayStation waħda u kull ma għandhom biss darbtej f'ġimgħa lezzjoni. Il-bqija ġurnata sħiħa ma jagħmlu xejn. Għaldaqstant gvern ġdid ser iħares lejn id-diffikultajiet tagħhom wara li joħorġu minn dan iċ-ċentru għax mhux l-ewwel darba li dawn iż-żgħażagħ jiltaqgħu ma' diversi problemi li jwasslu saħansitra biex jerġgħu jispiċċaw il-ħabs. Gvern ġdid committed fl-edukazzjoni, it-taħriġ u x-xogħol u fejn hemm il-ħtieġa tax-shelter nagħtu wkoll l-akkomodazzjoni li jkun hemm bżonn. Il-Ministru kompli tgħid kif għall-kuntrarju ta' gvern preċedenti, gvern laburista mhux sar ikun qiegħed jiftaħar bl-ammonti ta' flus li ntefqu, imma fuq ir-riżultati li jinkisbu, riżultati li huma l-obbligu tal-gvern li jwettaqhom. Saħqet ukoll kif xi żgħażagħ tkellmu magħha fuq problemi li jiltaqgħu magħhom il-priġunieri żgħażagħ minn xi uffiċjali, kif ukoll in-nuqqas ta' professjonisti li jistgħu jgħinu liż-żgħażagħ. Għandhom bżonn ukoll li kollhom a multidisciplinary team li jkun iddedikat, ma nistax ikollna hawnhekk psychologist li tiġi darbtej f'ġimgħa meta għandna population